Il-Parlament kienet qed tiġi diskussa l-mozzjoni dwar il-prezzijiet tal-fuel, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni huwa li pajjiżna jħalli l-familji u n-negozji jixxejru bħal qasba marrieħ ta' swieq internazzjonali. Fi kliem ieħor l-Oppożizzjoni trid li l-pajjiż iħalli s-suq internazzjonali isuq il-prezzijiet tal-fuel, qal il-Prim Ministru. Il-policy tal-Partit Nazzjonalista jekk qegħdin nifhmuha sewwa hija li jħalli s-suq isuq. Li jħalli l pajjiżna imiktar importanti minn hekk il-familji u n-negozji jixxejru bħal qasba marrieħ għas-saħħa tas-swieq internazzjonali. Joseph Muscat ispjega li kieku l-Gvern jieħu l-parir ta' Simon Busuttil li qed jisħaq li l-prezz tal-fuel jiġi ddettat mill-prezz internazzjonali taż-żejt, f'temp ta' ftit jiem il-familji Maltin kien ikollhom iħallsu 23% iżjed fil-prezz tal-fuel. Dan fid-dawl li minn meta l-Oppożizzjoni resqet il-mozzjoni sal-lum diġà kien hemm varjazzjonijiet fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Mill-ġurnata li ppreżentaw dil-mozzjoni sal-lum li kieku il-prezz taż-żejt li jħallsu l-Maltin u Għawċin kellu jiżdied bi 23%. Il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern irid jagħti stabbiltà biex il-familji u n-negozji ikunu jistgħu jippjanaw fit-tul billi pajjiżna qed jidħol f'hedging agreements li qed iwasslu għal aktar traħħis fil-prezzijiet tal-fuel. Fid-dawl ta' dan il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi ħabbar li bl-aħħar hedging agreements milħuqa il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel se jibqgħu jorħsu irrispettabbli minn dak li jiġri fis-swieq internazzjonali. Sa dan it-tant il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li s-sitwazzjoni fil-prezzijiet tal-fuel hija aktar gravi minn dik fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Huwa kritika l-politika tal-gvern li tidħol f'hedging agreement għal stabbiltà fil-prezz tal-fuel għaliex skont Busuttil din hija stabbiltà falsa.